Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħabha, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Kont qed impinġi dar. Sissa pinġejt il-kċina u s-salott. Tgħid li ma' kamra oħra insibu ġewwa d-dar. Ejja naħsbu ftit. Li ma' kamra ġitek f'moħħok. Jien qed naħseb fil-kamra tas-sodda. Wara ġurnata ippakjata b'avventuri differenti, ikun imiss li morru nistrieħu u norqdu. Bekk meta nerġgħu inqumu filgħodu ikollna biżżejjed enerġija biex nibdew avventura ġdida. Imma fil-kamra tas-sodda ma norqdux biss, fil-kamra tas-sodda nerfgħu wkoll il-ħwejjeġ. Din il-kamra tas-sodda ta' Tetu. Tetu donnu qed ifittex xi ħaġa. X'qed ifittex Tetu? Tetu qed ifittex ktieb aħmar li ċab xi ġranet ilu mill-librerija tal-iskola u issa jrid jieħdu lura. Però ma jistax isibu u qed jinkwieta li tilfu. Żiżi tidħol fil-kamra ta' Tetu u malajr tgħid lil Tetu li bil-fors ma jistax isibu għax għandu wisq affarijiet jiġru ma' kull imkien. Il-kamra tas-sodda ma nistgħux inżommuha b'ħafna affarijiet mifruxin ma' kull imkien, inkella ma nsibu xejn. Żiżi u Tetu jaqbdu jisbarazzaw flimkien. Il-ħwejjeġ mhux posthom fuq is-sodda, il-ħwejjeġ nerfgħuhom mitwin puliti f'xi kexxun jew imdennlin ma' spalliera fil-gwardarobba. Il-ġugarelli mhux posthom jiġru mal-art, il-ġugarelli għandu jkollhom post ukoll, jew ġa xi kaxxa apposta l-ġugarelli jew fuq xi xkaffa biex inżejnu bihom. L-imħadda mhux posta mal-art Tetu. Jekk tħalli l-imħadda mal-art se titħammiġlek u timtela mikrobi. Imbagħad tagħmel rasek fuqha bil-lejl u tispiċċa taqbdek xi infezzjoni. U anke l-ożor Tetu. Importanti li filgħodu x'in inqumu nifirxu s-sodda sew u pulita. Ara fejn hu l-ktieb l-aħmar li kienet ifittex Tetu? Qed tara Tetu. Meta nżommu l-kamra tas-sodda pulita u nadifa, tkun ħafna aktar faċli li nsibu dak li nkunu qed infittxu. Għandi bżonkom tgħinuni ftit. Irridkom tgħinuni nażel liema minn dawn l-affarijiet insibu fil-kamra tas-sodda. Sodda. Insibu sodda fil-kamra tas-sodda? Iva! Is-sodda hija l-aktar parti importanti f'din il-kamra. Fuq is-sodda jkun hemm saqwar ta' pukomdu biex norqdu fuqu. Imħadda. Insibu imħadda fil-kamra tas-sodda? Iva! Biex norqdu impoġġu rasna fuq l-imħadda. Banju. Insibu banju fil-kamra tas-sodda? Le, aħna ma ninħaslux fil-kamra tas-sodda. Insibu gwardarobba fil-kamra tas-sodda? Iva, fil-gwardarobba nerfgħu il-ħwejjeġ tagħna. Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien.